Fl-ewwel laqgħa ta' gvern li jisma' l-erba' filgħaxija kienu diversi dawk li staqsew mistoqsijiet jew għamlu intervent biex jaqsmu l-esperjenza pożittiva tagħhom grazzi għall ħidma tal-gvern. Għadd ta' investituri rringrazzjaw lill-entitajiet bħal Malta Enterprise u Malta Industrial Parks tal-għajnuna li qed joffru lin-negozji biex ikabbru u jsaħħu n-negozju tagħhom. Uħud minnhom taw id-dettalji dwar kif ingħataw l-opportunità li jkollhom bażi aħjar minn fejn joperaw biex ikunu jistgħu jkomplu jinvestu u jimpjegaw dejjem iżjed. Aħna ġejna allokati 3000 metru biex nagħmlu espansjoni tal-fabrika tagħna. Ħan investu 1.4 million euros f'makkinar state of the art, mhux binqas, ġifieri ħan nitilgħu 30 operat full time. Tawni fabbrika ġewwa Kordin, fabbrika sabiħa illi bħalissa speċjalment naħdmu 8 min-nies u għandi 4 part-timers ukoll. U beħsieb nintalla n-nies sal-20 mir-ruħ. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Finance Malta Kenneth Farrugia qal li taħt gvern ġdid is-settur finanzjarju ma ħax skossi. Anzi, innota li fis-settur finanzjarju il-gvern wera impenn bżieda fil-fondi biex pajjiżna u s-servizzi finanzjarji tiegħu ikunu reklamati f'pajjiżi bħalma huma dawk Asjatiċi u tal-Golf Arbi. Joseph Buġeja mill-General Workers Union innota l-inizjattivi għal taħriġ tal-ħaddiema kif ukoll ix-xogħol ta' tisbieħ tal-Industrial Parks fl-Imrieħel. Barra minn hekk innota pożittivament l-inizjattivi sabiex persuni b'diżabilità jingħataw l-għajnuna isibu xogħol.